L-editorjal tat-Times bit-titlu Spejjeż mhux bżonnjużi fi żmien ħażin jelenka żewġ sitwazzjonijiet fejn bħalissa fi żminijiet diffiċli għall-ekonomija Maltija il-gvern qed jagħmel spejjeż li mhumiex bżonnjużi. Dawn huma r-rebranding tal-Airmalta u l-bini tal-Parlament il-ġdid. Dwar il-bini tal-Parlament il-ġdid l-editorjal jgħid li f'mument ekonomiku kritiku għal pajjiżna fejn id-deficit ma jistax jinżel, is-sens komun jiddetta li dan il-bini ma kellu qatt isir. L-editorjal jgħid li wieħed jifhem li flus il-poplu jintefqu fi proġetti sewja bħal proġetti infrastrutturali kbar, iżda żgur li f'dan il-mument ma kien hemm l-ebda bżonn ta' parlament ġdid. L-editorjal ikompli li l-ħaddiema li qed jaħdmu fuq dan il-proġett imisshom tqabdu jaħdmu fi proġetti aktar bżonnjużi. Dwar ir-rebranding tal-Airmalta li ser jiswa lill-Kumpanija Nazzjonali tal-Ajru €2 miljun, l-editorjal jisħaq li żmien li ntażel kien wieħed ħażin ħafna. The Times tgħid li ċ-ċelebrazzjonijiet imisshom isiru meta l-pjan ta' ristrutturar jilħaq il-mira tiegħu u jitnaqsu €15 miljun mit-telf tal-linja nazzjonali tal-Ajru. Din in-nefqa qed tibgħat messaġġ ħażin ħafna u għalhekk min imexxi l-linja nazzjonali jeħtieġ li jkollu l-prijoritajiet tiegħu tajbin għaliex dawn il-flus setgħu jintużaw b'mod aktar effiċjenti biex jitnaqqas it-telf tal-Airmalta. L-editorjali tem jgħid li jekk kif l-elezzjoni ġenerali tinstab fuq l-ħadba, it-tentazzjoni tal-gvern biex jonfoq aktar milli suppost tkompli tiżdied. Iżda jekk id-deficit jerġa' jiżdied, il-pajjiż kollu jġorr il-piż tiegħu. Tikkonkludi The Times.